Fil-jum tal-Ħadd il-Knisja Kattolika iċċelebrat il-Festa ta' Corpus Christi. Din il-festa tista' tgħid tiġi ċċelebrata f'kull lokalità madwar pajjiżna permezz ta' purċissjoni bis-Santismu Sagrament. Iżda fir-Rabat din il-festa tiġi ċċelebrata b'sollenità akbar. Dan għaliex din hija l-festa prinċipali ta' dan il-lokal. Anke wkoll fuq bażi nazzjonali, il-Knisja kienet tagħtih importanza għaliex il-Festa ta' Corpus fir-Rabat, għax fl-modi il-Festa ta' Corpus kienet issir waħda. Ma kienu jiġu organizzati l-ebda festi oħra fl-Irħula, però fir-Rabat biss kienet issir mod solenni ħafna il-Festa ta' Corpus Domini. Din il-festa fi żminijiet li moddija kienet issir differenti millum dan hekk kif it-toroq tal-madwar kienu jintramaw bi fjuri u tiżjien ieħor li llum m'għadniex naraw fit-toroq tagħna. Kienu jarmaw it-toroq kollha kienu kontu rġieli kienu anke wkoll isaqfuha. Minn barra li kienu jagħmlu dak il-kolonnar bl-anġli u bidwal, is-saqaf kienu iżejnuh, kienu jarmaw is-saqaf, kienu jagħtuh fil-veru sens tal-kelma bil-liedna u affarijiet oħra sbieħ. Kienu hawn nies fissati biex jarmaw it-toroq fil-Festa ta' Corpus. L-art tal-maġġur li jintrama fil-Festa ta' Corpus fir-Rabat huwa wieħed uniku dan għaliex jikkonsisti minn 22 kandilabru iżda tispikka fosthom il-ġilandra maħduma minn fidda mastezz. Pero hawnhekk għandek muntanja, fl-antik kienu jgħidulek muntanja tal-fidda kienu jsejħulu l-art tal-maġġur. Huwa art tal-maġġur li ma ssibu mkien għax naturalment m'għandekx l-istatwa titolari. L-istatwa titolari biex ngħidu hekk fil-vertit kommas huwa l-art tal-maġġur fejn għandek esponut hemmhekk l-Ewkaristija.